Lodwa tajba insellem lilkom kollha din issegwu din xandira diretta fuq l-istazzjonijiet One Radio anke permezz ta' Facebook Live bħalma tafu tajjeb fil-ħin li ġej ser nkun qiegħda intervista lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Bonġu Prim Ministru. Bonġu Naomi, ġurnata tajba lilek, poplu Awċi u Malti, ġurnata oħra sabiħa li tkompli timmarka s-suċċess kbir li kellna f'dawn l-aħħar ġimgħat inħarsu l-qudiem għall-futur ferm aktar sabiħ. Ekku, u ma nistax ma nibdix billi ma nsaqsix direttament fuq il-COVID-19 din ir-realtà li qegħdin ngħixu, ġimgħa ilu ġew rilaxxati numru ieħor ta' miżuri restrittivi minkejja dan in-numru ta' persuni infettati bil-COVID-19 fl-aħħar jiem kien wieħed pjuttost minimu. Jidher illi l-poplu qiegħed jaddatta tajjeb għal din ir-realtà ġdida, issa x'inhi triq il-qudiem? L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. U għal daqstant issa beda dan il-perjodu kruċjali li permezz tiegħu se nirritornaw għal normalità sħiħa. Bdejna fl-4 ta' Mejju nirrilassaw l-ewwel settijiet ta' miżuri restrittivi, komplejna fit-22 ta' Mejju, kellna direzzjoni ċara ħafna. Kull min qalilna illi bit-tneħħija tal-miżuri restrittivi se jkollna it-tieni mewġa, se jkollna spike mill-ġdid, tajnieh prova bil-fatti kemm kien żbaljat. Il-fatti dejjem urew li konna fuq in-naħa tajba tad-deċiżjoni. U hekk se nerġgħu nkunu. Imxejna dejjem bi pjan li kien wieħed ċar u kellna suċċess għaliex tajna stabilità, dejjem tajna viżjoni ta' fejn konna sejrin anke f'mumenti li kienu diffiċli, aħseb wara issa li l-affarijiet sejrin tant tajjeb. Hekk se nerġgħu nimxu fil-ġimgħat li ġejjin, ġimgħat eċċitanti għal Malta, ġimgħat li se jfissru r-ritorn għan-normalità sħiħa u llum beħsibni nagħti timeline ta' kif se nkunu qegħdin nimxu fil-ġimgħat li ġejjin. Nibdew minn għada it-tnejn l-ewwel ta' Ġunju jimmarka xahar sabiħ għall poplu Malti u Awċi. Se nkunu qegħdin inħabbru għada it-tneħħija ta' numru ta' miżuri restrittivi oħra b'effett minn nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju biex bekk nistgħu verament ngħidu aħna li ġejna lura għan-normalità. Għada nħabbru nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju dan il-miżuri jieħdu effett jiġifieri tneħħija tal-miżuri restrittivi allura minn nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju se jkollna l-bqija tal-istabbilimenti li għadda ma ftaħniex s'issa li jiftħu niġu lura għan-normalità, jekk għandna l-qorti s'issa da magħluq għall-qorti tidħol lura mill-ġdid u taħdem jekk għandna gyms li ma kinux qed joperaw jidħlu lura u jaħdmu. Friday nistgħu nitkellmu 5 ta' Ġunju li verament imxejna lura din in-normalità. U beħsibna wkoll inħabbru wkoll il-protocolls il-ġodda li se jkunu qegħdin jaħdmu, protocolls iktar sempliċi importanti li jkollna protokoll sempliċi bażati fuq dak li issa rajna li jaħdem, dak li rajna li ma jaħdimx mhuwiex essenzjali li wieħed iħalleh hemmhekk u nimxu biss b'dak il-protokolls biex nibqgħu nħarsu s-saħħa tal-Maltin u l-Awċin b'mod tajjeb mingħajr iżda ma nagħmlu miżuri li jkunu wisq restrittivi u allura li jdejqu lil dak li jkun. It-tnejn 8 ta' Ġunju, il-ġurnata kbira. Illum qiegħed f'pożizzjoni li nħabbar li nhar it-tnejn 8 ta' Ġunju ser ikollna budget mdorrijin f'budget lejn l-aħħar tas-sena, din is-sena se jkollna il-budget regolari lejn l-aħħar tas-sena, budget kbir fit-8 ta' Ġunju, budget multimiljonarju. Budget fej mhux se mmorru biex nieħdu lura dak li tajna f'dawn l-aħħar ġimgħat, imma biex inkomplu nqasmu. Dik hija kienet ix-xewqa tagħna mill-bidunet li nkomplu ninċentivaw lin-nies, però budget b'differenza. Budget li se jippremja lil dawk li lesti jinvestu, lil dawk li lesti jonfqu, lil dawk li lesti jmorru fid-direzzjoni tal-konsum. Mhux se jkun budget li jinċentiva l-azz, imma budget li jinċentiva l-bżulija. Budget li juri ringrazzjament lejn in-negozji tagħna li f'daw l-aħħar ġimgħat tant kienu reżiljenti, tant għamlulna kuraġġ, illi rrifjutaw li jċedu għad-diffikultajiet illi kellhom. Diġà għamilna imma rridu nagħmlu iżjed. U da se jkun budget illum ma nixtieqx li nisvela dettalji, però qiegħed nisvela d-direzzjoni li se jkun jieħu dan il-budget, budget li jinċentiva l-konsum, budget li jinċentiva lin-negozji tagħna, budget li jaħseb fiż-żgħir ukoll, budget li jaħseb fiż-żgħażagħ tagħna wkoll. Imma dejjem din id-direzzjoni li jaqbillek li taħdem, jaqbillek li tinvesti, ma jagħmilx sens f'dawn l-aħħar ġimgħat id-depożiti fil-banek tagħna splodew il fuq. Din hija realtà jiena rajt iċ-ċifri u l-istatistika. Id-depożiti tagħna telgħu b'miljuni kbar f'dawn l-aħħar ġimgħat. Jiġifieri n-nies ġemmaw. Illum wasal il-mument li dak li tpoġġa l-bank jintefaq.
u jintefaq għax jagħmel sens li inti tonfoq għax għal kull ċenteżmu li tonfoq se jiġi lura iżjed. U dak huwa l-prinċipju bażilari li se jkun iniedi dan il-budget multimiljonarju ta' 8 ta' Ġunju li jaqbillek taħdem, jaqbillek tinvesti, jaqbillek tħares il-qoddim. Se jkun budget sabiħ, budget ta' inċentivi kbar, budget ta' iva jkolli ngħid inċentivi li dan il-pajjiż qatt mara bħalhom. U għaldaqstant kburi ħafna li se nkunu fit-8 ta' Ġunju din inħabbru dan il-budget li jsegwi t-tneħħija tal-miżuri nhar il-ġimgħa fi Ġun jitneħħew il-miżuri restrittivi, 8 Ġun il-budget u mbagħad inkomplu inħarsu l-qudiem. L-erba' 1 ta' Lulju 2020 jiftħu l-ajruport u l-portijiet, hemmhekk se tkun milestone oħra importanti, miżuri prekawzjonari normali li mhumiex overboard, mhumiex se jkunu xi miżuri li jkunu overboard li l-turist jgħidu l-ajruport miftuħ imma tiġix lejn Malta, qed naraw pajjiżi oħra kif qegħdin naħdmu, ħankunu qegħdin naħdmu baqal b'kawtela ma dan huwa timeline mill-aktar ċar li beħsibna nimxu bih fil-ġimgħat li ġejjin. U peress illi l-ħabib tiegħi kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija l-bieraħ semma illi il-Partit Nazzjonalista anzi qed jgħid jew ma jaħsibx illi se jitlef l-elezzjoni ġenerali li jmiss se nitkellem ukoll dwar elezzjoni ġenerali. Jiena nimmeravillja ruħi kif f'mument fejn il-pajjiż għandu bżonn stabilità xi ħadd joħlom li jitkellem dwar li nżommu elezzjoni ġenerali. U qed nara dan it-ton ta' diskors għand il-kap tal-Oppożizzjoni li ġimgħa wara ġimgħa jitkellem dwar elezzjoni ġenerali bikrija, meta dak li għandu bżonn il-pajjiż dan il-mument hija stabilità. U l-koll kemm aħna nafu li elezzjoni ġenerali ma ġib stabilità magħha, għaldaqstant din in-nuqqas ta' sintonija ma dak li jrid il-pajjiż min-naħa tal-Oppożizzjoni għax xi ħaġa li timmeravillja. Jiena wieġeb bil-kontra dan il-gvern għandu mandat sal-2022 u beħsibna nagħmluh dak il-mandat. Din hija xi ħaġa li jiena ddikjarajta mill-bidunet anka fit-telieqa tmexxija tal-Partit Laburista li kont beħsibni nibqa' dej bil-mandat sħiħ li l-poplu fada bih lill-Partit Laburista fil-gvern u se nibqa' dej f'dik id-direzzjoni. Dan il-pajjiż għandu bżonn stabilità, serħan il-moħħ u hekk se nkunu qegħdin nagħtu lil dan il-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar bħala miżura illi hija xewqa tiegħi illi nintroduċi m'hemmx żmien speċifiku għalija hija waħda ta' ringrazzjament lejn il-poplu Malti. F'dawn l-aħħar ġimgħat rajna poplu li jobda. U s-suċċess li reġistrajna fil-trażżin tal-imxija tal-Covid primarjament kien għal mod kif il-poplu Malti obda dejjem il-miżuri restrittivi. Episodju ta' nuqqas ta' obbedjenza kien hemm. Uħud kienu tebbusija tar-ras, anzi l-minoranza assoluta kienu tebbusija tar-ras, ħafna minnhom kienu każijiet ġenwini. Jiena rajt bajnejja każijiet ta' nies li kienu qegħdin jixtru l-ħaxix li kienu f'miġema wisq qrib xulxi f'miġema aktar milli jagħtu regolamenti u weħlu multa. Rajt ukoll f'jum l-om persuni li kienu qed jixtru il-fjuri fejn iċ-ċimiterju li vera kien hemm miġema, tifhem iċ-ċirkostanzi, li xtraw il-fjuri biex imorru jagħmluhom fuq il-qabar tommijietom u weħlu multa. Kellek dawn ir-realtajiet. Għaldaqstant hija x-xewqa tiegħi li nintroduċu fl-immedjat mekkaniżmu illi permezz tiegħu tkun tista' tiġi konsidrata amnestija għal multi illi weħlu n-nies dawn l-aħħar ġimgħat infakru dawn dak kien episodju fejn min weħel il-multi mhuwiex kriminal. U ħafna mill-każijiet kienu każijiet ta' nies illi biżbal b'nuqqas ta' attenzjoni bil-fatt li sibna ruħna f'ċirkostanza li qatt ma kellna bħala f'pajjiżna nixtieq li jkun hemm dal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. Wieħed jevalwa ċirkostanzi u naraw biex fl-aħħar mill-aħħar. Aħna jien ma nħobbx nimxi bil-prinċipju ta' tippenalizza lin-nies, li n-nies tinkoraġġihom, tagħmlilhom il-kuraġġ biex iħarsu il-qudiem, nibqa' nappella biex ikun hemm osservanza. Jiena ma ħadx pjaċir nara ċelebrazzjoni ta' wara attività partikolari sekk inkun biex inkun populist. Stajtat wara ċelebrazzjoni kien hemm personaġġ magħruf qrib il-Partit Nazzjonalista. Kont inkun politiku ċip li kieku għamil dak l-argument. U allura fil-waqt li ma ħadx pjaċir illi kien hemm dik iċ-ċelebrazzjoni spontanja, tifhimhom in-nies illi wara tant ġimgħat imsakrin ma noqogħdu attenti biex dak kollu li għamilna ma nirrovinawx, naħdmu bil-galbu u wieħed ikun jista' jimxi l-qudiem.
Grazzi ħafna tal-aħbarijiet sbieħ dal-għodu Prim Ministru. U biex inkompli miegħek din il-ġimgħa kellna aħbar oħra tajba mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn ġie rrappurtat illi fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret fil-waqt dik taż-żona euro x'kienet bi 3.2%. U ċertament li dan għandu jkun ukoll ċertifikat ieħor ta' fiduċja fl-ekonomija Maltija u naħseb ukoll li huwa ċertifikat ta' reżiljenza ta' din l-ekonomija fi żmien fejn kellna numru ta' sfidi. Preċiż tara l-kontrast fej pajjiżna jkompli jirreġistra tant affarijiet, tant aħbarijiet sbieħ u pożittivi, din l-aħbar settina l-bażi għal ġimgħat illi ġejjin. Kellna żewġ għażliet, jew nibqgħu kif aħna u nħallu il-pajjiż jirpilja bil-mod dawn huma żewġ għażliet li kellna. Il-pajjiż diġà jidher b'mod ċar li hemm il-fiduċja fin-nies qiegħed jirpilja imma kellna direzzjoni. Nibqgħu kif aħna u nħallu l-pajjiż bil-mod jew nagħtu injezzjoni ta' fiduċja b'saħħitha. Id-deċiżjoni kienet illi nagħtu injezzjoni b'saħħitha ta' fiduċja fin-negozji tagħna, fin-nies tagħna ħalli naħarbu niġru. U mhux nirkupraw bil-mod u mhux nirkupraw f'ġimgħat oħra jew xhur oħra u nissugraw li xi ħadd li xi negozju mqar wieħed xi ħanut wieħed jaqa' ma' triq. Dik ma rridux aħna. Ma waqajniex f'daw l-aħħar ġimgħat se naqgħu. Issa għal daqstant id-deċiżjoni kienet iva fit-8 ta' Ġunju se nkunu ambizzjużi, se nkunu aggressivi fil-miżuri li se nagħmlu, se nkunu aggressivi biex ninċentivaw dan il-konsum, biex nagħtu kuraġġ lin-nies, biex nirringrazzjaw lin-nies fuq kollox. Dan huwa l-mument fejn nirringrazzjaw in-negozji tagħna għal daqstant iva se nagħtu din il-fiduċja b'saħħitha biex nibqgħu mixin il-qudiem. Prim Ministru, l-biraħ kellna aħbar importanti ħafna fejn ġiet konkluża inkjesta maġisterjali li kienet infetħet wara id-denunzi li għamlet l-Għaqda Repubblika bil-barka u bil-firma ta' Jason Azzopardi. Issa il-konklużjonijiet juru biċ-ċar li dawk l-allegazzjonijiet ma kienu msejsa fuq l-ebda provi. Prim Ministru, dawna kienu allegazzjonijiet serjissimi. X'qed tippretendi issa x'qed tistenna minn Jason Azzopardi u anke mill-kap tal-Oppożizzjoni? Titkellem tajjeb, daw kienu akkużi illi setaw tefaw lill-armata, lill-brigadier u lili u morna il-ħabs. Mhux hekk biss iżda, x'kien l-iskop warajhom? L-iskop warajhom kien illi jiddestabilizzaw il-pajjiż. Kien jaf min għamel din il-kwerela, min iffirma id-denunzja. Il-ħsara li kienet jagħmel bl-azzjonijiet tiegħu. U propju għalhekk għamlu dak illi jagħmel għax ried jagħmel il-ħsar. Jien mhux se nitkellem illum bit-trionfaliżmu, l-inkjesta, l-konklużjonijiet tal-inkjesta jitkellmu waħedhom. Però din l-inkjesta l-mod kif imxew l-affarijiet juru kemm il-governanza tajba f'pajjiżna hija verament xi ħaġa li għandna x'niftaħru biha. Infakkar illi dakinhar illi jinsirt naf bil-denunzji illi saru min jeddi mingħajr ma ġejt mitlub mort fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija iltqajt mal-aġent kummissarju u xħet ruħi fidejh għal kwalunkwe investigazzjoni illi juħass illi kienet xirqa. Din hija xi ħaġa li jiena ħassejt li kont fid-dover li nagħmilha, alla volja ma kelli ebda obbligu, alla volja ma ġejtx imsejjaħ, ħassejt li kien dover tiegħi li mmur jien min jeddi għand il-kummissarju, l-aġent kummissarju, sabiex hu seta' jieħu dak il-proċeduri kollha li juderlu fil-konfront tiegħi. Fil-fatt imdied l-inkjesta maġisterjali, jiena xedt ukoll fl-inkjesta u ġibt d-domandi kollha illi saruli u l-konklużjonijiet huma dak illi huma ċarissimi kemm fil-konfront tiegħi, kemm fil-konfront tal-brigadier kif ukoll tal-membri l-oħrajn kollha tal-armata. Il-bniedem li jinstiga dan kollu, l-Onorevoli Jason Azzopardi, kieku kien ġenwin, jiena kont ngħid il-ħajja tibqa' għaddejja għadha. U nagħmel distinzjoni kbira bejn l-NGO Repubblika u l-aġir tad-deputat tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi. Tajjeb illi ngħidu għall-kelliem ewlieni tal-ġustizzja. Jiena fuq dak li jagħmel l-istrateġija li juża, jiena ma jillest li naħfer qatt. La naħfer u lanqas ninsa. Għaliex dak li jagħmel kienet azzjoni b'attakk personali meta kien jaf ben tajjeb illi aħna dejjem ma ġixxejna biex insalvaw il-ħajjiet kiekum qar kif ikkonkluda l-maġistrat inkwerenti. Talbu spjegazzjoni, jiena dak li xtaqt. Illi xi ħadd jekk l-Onorevoli Azzopardi kien beħsiebu jagħmel azzjoni legali qabel tixħetni għand il-pulizija, għand il-maġistrat inkwerenti,
itolbu spjegazzjoni lill-brigadier lill-armata ta' ġara. Kif qal il-maġistrat inkwirenti, dan kollu ma sarx. Għax li kikun talbet spjegazzjoni konna f'pożizzjoni li nagħtu l-istess spjegazzjoni li tajna lill-maġistrat. U għala ma kienx dak l-intenzjoni. L-intenzjoni kienet illi barra minn xtutna jmorru jgħidu il-Prim Ministru l-Kap tal-Armata b'inkjesta maġisterjali li tista' titfaħħom u morhom il-ħabs. Dik kienet l-intenzjoni. U għal daqstant jiena meta nara din it-tip ta' attitudni minn nies li jiena nafċar ma' min l-Onorevoli Azzopardi jikkonfoffa, ma' min jiftijem, ma' min jagħmel dan il-pjanijiet li hemm karatteristika ewlenija bejniethom li jippretendu li għandhom id-dritt tas-saltna u dak il-ħsieb jaqgħadhom flimkien li jippretendu li għandhom id-dritt tas-saltna. U mhux qed nitkellem dwar Repubblika, ħalli nerġa' ngħidha darbtej, Repubblika hija NGO, tirrappreżenta lis-soċjetà ċivili u għandha tibqa' għaddejja bil-ħidma tagħha u jien nagħmel appell żgħir, m'għandhom bżonn il-pariri tiegħi, ma nagħmilhom appell żgħir li ma jħallux min jużom, jibqgħu jagħmlu xogħol tajjeb tagħhom bħala soċjetà ċivili, hemm punti fejn naqblu, hemm punti fejn ma naqblux, nibqgħu niddialogaw flimkien, nibqgħu niddibattu flimkien, però ma jħallux lil min jużom għal anijiet ulterjuri. Jiena nifhem illi hemm min jiena jrid rasi fuq platt, ngħidilhom li m'għandhomx ċans, aktar ma jiġu dawn l-attakki, aktar inkun reżiljenti, aktar inkun b'saħħti, min jimxi politika nadifa, min jibqa' viċin in-nies, min iħobb lill-poplu Malti u għawċi, u min jibqa' jaħdem bl-interess tal-poplu Malti u għawċi, rasu ma tiġi qatt fuq platt iktar u iktar b'dawn it-tip ta' attakki illi verament ma jagħmlux sens. Apoloġija waħda nitlob, naf li l-Onorevoli Azzopardi qal ma jitlob apoloġija, qatt jien nitlob apoloġija waħda lill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta li minħabba fija, li minħabba l-attakk illi sar kontrija li fl-aħħar mill-aħħar m'hemm ebda dubju li t-target kont jien, għaddew minn martirju ta' ġimgħat li jiġu investigati tilajn u niżlin il-qorti ġimgħat inkwetati fuq xogħolhom għaliex jafu. Kollha kemm huma kienu jafu il-konsegwenzi ta' din l-inkjesta maġisterjali u ġew paralizzati f'xogħolhom. Nifhem ukoll dik kien hemm min kellu dik l-intenzjoni. U għal daqstant jien nagħmilhom kuraġġ, ibqgħu waħdmu bqgħu għatu dan is-servizz b'saħħtu li tajtu f'dawn l-aħħar ġimgħat b'kuraġġ. Jiena nixtieq li xi ħadd ipoġġi lilu nnifsu flok il-membri tal-Forzi Armati tagħna li joħorġu mijiet ta' mil il-barra minn xtutna, xemx, xita, maltem, baħar qawwi, baħar bnazzi, dik hija dawk huma l-Forzi Armati ta' pajjiżna, isalvaw il-ħajjiet fosthom dawk ta' immigranti. U minn hemmhekk il-punt tatluq li aħna kellna numru ta' persuni indagati li l-uniku dnub tagħhom kien li joħorġu jissugraw ħajjithom biex isalvaw il-ħajjiet. Ma id-domanda l-iktar importanti tibqa' x'se jagħmel issa il-kap tal-oppożizzjoni li jiena nistenna li llum jesprimi l-pożizzjoni tiegħu u tal-oppożizzjoni dwar il-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali, l-ewwel il-pożizzjoni tagħhom bħala oppożizzjoni, it-tieni il-pożizzjoni tiegħu fil-konfront tal-Onorevoli Jason Azzopardi. Issa hawnhekk qed nitkellmu dwar sitwazzjoni fejn inti għandek il-kelliem ewlieni għall-ġustizzja illi instiga u mexxa l-qudiem denunzja li l-maġistrat inkwirenti jagħmel konklużjonijiet jibsa dwarha fosta li ma kien hemm ebda provi dwar dak illi sar. U hekk allura inti qed titkellem dwar il-kelliem ewlieni għall-ġustizzja li suppost qed jagħti l-eżempju ta' kif isiru l-affarijiet fil-qasam tal-ġustizzja. Li llum għandek dikjarazzjoni ta' qorti ta' maġistrat inkwirenti li qed jgħidlu inti għamilt kollox bil-maqlub ta' dak li suppost isir f'ġustizzja tajba. Mela llum il-pożizzjoni ta' Jason Azzopardi bħala kelliem ewlieni għall-ġustizzja ma diex aktar kompatibbli. Dik hija l-konklużjoni li toħroġ minn dan kollu. Adrian Delija għandu għażla. Jew ikompli ibih ruħu lil dik il-fazzjoni tal-Partit Nazzjonalista inkella l-ewwel darba jieħu pożizzjoni soda u jgħid u jiddikjara li dawn l-affarijiet huma jaċċettawx. Jekk mhux se jagħmel xejn minn dan, allura mbagħad il-poplu jkomplu jagħmel il-konklużjonijiet tiegħu fuq Adrian Delija fuq l-oppożizzjoni kif qiegħed jagħmel b'mod konsistenti. Prim Ministru, inti semmejt tajjeb li l-ħidma tal-Gvern Malti f'dan ir-rigward fir-rigward tal-immigrazzjoni regolari ma waqfitx. Infatti, ftit tal-jemilu rajnik tagħmel żjara uffiċjali fi Tripli minkejja ċ-ċirkustanzi u d-diffikultajiet illi hemm f'dik iż-żona, qed naraw il-Gvern Malti li baqa' għaddej b'ħidma dwar il-piżijiet illi qed jaffaċċja pajjiża f'dan ir-rigward naf li din hija kwistjoni li tqajjem ċerta ansjetà f'ħafna Maltin u Għawċin. Issa, soluzzjoni finali naf żgur li kienet sa issa għadha qatt ma intlaħqet f'dan ir-rigward. Però bil-diskussjoni u bil-ftehim illi l-ħaqtu din il-ġimgħa ħanaraw xi differenza konkreta?
L-episodju tal-inkjesta maġisterjali kien fih elementi li kif għadni kif spjegajt kienu saru minħabba retribuzzjoni ta' natura politika, imma jekk wieħed iwarrab dak l-element li m'hemmx dubju li kien dak li instiga l-inkjesta, is-suġġett fih innifsu. Is-suġġett li ġi diskuss fl-inkjesta maġisterjali wieħed ma jistax jaħarbu bħala realtà li ilha lilna ngħixuha f'pajjiżna. Ilha tgħixha l-Ewropa, ilha tgħixha l-Libja għal dawn l-aħħar snin. Mela ejja nwarbu l-iskop għala saret l-inkjesta. Jirrid u l-inkjesta tat forsi dik il-raġuni li wieħed jaħdem iktar bis-saħħa biex juri kemm verament għamilna bħala pajjiż aħna. Biex wieħed janalizza sew dan is-suġġett u nieħdu direzzjoni strateġika. Direzzjoni jekk aħniex se nibqgħu politika bħala Ewropa qed nitkellem issa mhux biss bħala Malta, ta' naraw xiġri dajsa b'dajsa, skont kull dajsa li titlaq minn Tripli jew minn postijiet oħra mhix mill-Kosta Libika. Niddeċidu x'se nagħmlu dak il-ħin u mbagħad naraw jekk tmurx lejn Lampedusa, u mbagħad naraw jekk tmur Sqallija, u mbagħad naraw jekk timxix lejn Malta, u ġieli jkollok sitwazzjonijiet fejn daw id-dajjes ma jinstabux, li jfisser li jkunu werqu. Mela l-aħħar ċirkostanza li semmejt l-arqa hija xi ħaġa li ħadd m'għandu jaċċetta. Minn hemmhekk iridu nibdew. Dawn huma ħajjiet ta' persuni bħalek u bħali li ħaqhom id-dritt għal kull kompassjoni u rridu nħarsu lejn il-kwistjoni b'umanità. Jekk ma nħarsux lejn il-kwistjoni b'umanità, inħarsu biss lejn vantaġġ politiku li nistgħu nieħdu minn hemmhekk inkunu tlifna kollox. Titlaq mill-punt ta' tluq illi dawn huma persuni jew li qed ifittxu futur aħjar jew li letteralment qegħdin jaħarbu minn forma jew oħra ta' persekuzzjoni. Dawn huma realtajiet vera, għandek numru sew ta' economic migrants li qegħdin ifittxu futur aħjar. Imma dawn huma realtajiet li qegħdin ngħixu. U s'issa dejjem ġiet adottata politika ta' tiġi dajsa u mbagħad forsi jiskatta mekkaniżmu ta' relokazzjoni, jew jidħlu fiċ-ċentri tagħna, jew jidħlu fiċ-ċentri ta' Lampedusa, jew kif rajna ftit tal-ġranet ilu video li dar sew. Immigranti li jitilgħu fuq xatt 400 immigranti jaħarbu jiġru l-Italja jduru ma' kull imkien li hija xi ħaġa li m'għandix issir. Għaldaqstant analizzajna l-problema x'inhi u l-problema meta tanalizza tittara diversi perspettivi tagħha. Il-problema kif iħarsu lejha mill-Libja. Dejjem tkellimna aħna f'diskussjoni ta' madwar 650,000 għal 700,000 immigrant illi lesti biex jaqsmu mill-Libja lejn ix-xtut tagħna. Kellna żball. 800,000 hija ċifra ta' immigranti li qegħdin fi xtut Libiċi lesti biex jaqsmu. Ġifieri meta konna tinsemmu dik iċ-ċifra kbira li kienet diġà akbar mill-popolazzjoni ta' Malta, kienet inqas minn dak li attwalment hemm mill-Libja. U dan kellna konferma uffiċjali anke fil-vista li kellna fiż-żjara li kellna din il-ġimgħa. U dan huwa l-mod ta' politika li nħarsu lejn l-affarijiet. Stajt mort it-triq iktar faċli kif għamel ħadd ieħor b'telefonata. Stajna minna telefonata u diġà għamilt kont telefonata. Ħadna deċiżjoni illi mmorru direttament il-Libja u kienet esperjenza li verament turik il-problema x'inhija tisma' n-naħa biex issib soluzzjoni għaliha trid ikollok inti viżjoni, viżibilità holistika tal-problema x'inhi. Tibda billi tisma' x'inhija l-problema min-naħa tal-Libja li għandhom influss immigrazzjoni mill-xtut tan-nofsinhar, mill-border tan-nofsinhar tagħhom ta' immigranti li ġejjin minn kull naħa u jispiċċaw letteralment ġewwa Libja lesti li jaqsmu lejn l-Ewropa, lesti li jaqsmu lejn l-Italja, lejn Malta, ħafna drabi lejn Malta biex ifittxu futur aħjar jew futur differenti għalihom. Sissa għamilna. L-ewwel darba nemmen illi għamilna l-pożizzjoni tagħna b'saħħitha li Malta hija mimlija m'għandniex letteralment aħna għandna 1% tal-popolazzjoni tagħna li jikkonsisti minn immigranti irregolari. Mhux tal-li erfajna l-pistana, tal-li dejjem erfajna pis akbar minn dak li nifilħu kemm għal dak li huwa koordinazzjoni tal-operazzjonijiet ta' salvataġġ kif ukoll dak li huma immigranti irregolari li għandna f'pajjiżna. U iva il-pożizzjoni li għandna mijiet immigranti fuq dajjes il-barra mill-ibħra territorjali tagħna jista' jkun li mhijiex l-iktar pożizzjoni komda, imma jfisser li salvajna l-ħajjiet. Imma din nagħmlu l-pożizzjoni tagħna b'mod ċar ukoll li pajjiżna ma jiflaħx iżjed. U dik huwa statement ċar minn naħa tagħna, statement ma' sħabna l-Ewropej illi ma jistax ikun aħna li f'pajjiżna jibqgħu deħlin id-dajjes u mekkaniżmi ta' relokazzjoni kulħadd jaħsel jgħidu minnhom, kulħadd jgħid kull stat membru jgħid tal-Unjoni Ewropea jien ma rridx immiss mal-problema tal-immigrazzjoni għaliex għandna problemi oħrajn f'pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar din hija pożizzjoni jew problema tal-Unjoni Ewropea
U kulħadd irid jifhem li l-prinċipju tas-solidarjetà jfisser li rridu naqsmu il-problema bejnietna. Fl-aħħar mill-aħħar iż-żjara tagħna ngħid Libja ikkonsolidat prinċipju ewlieni li aħna ħankunu l-bridge bejn il-Libja u l-Ewropa, dak il-pajjiż illi jifhem il-problema tal-Libja x'inhija li jgħader il-problema tal-Libja li l-Libja ma nikkundannawhiex. Aħna nifhem il-problemi illi għandhom, nifhem id-dbatijiet illi hemm kemm interni f'pajjiżhom, kemm dawk kaġunati fost oħrajn bil-problema tal-immigrazzjoni li nista' ngħid huwa li fil-Libja tradizzjonalment kellna pajjiż ħabib ta' Malta, illum ikkonsolidajna dik ir-relazzjoni ta' ħbiberija u fiduċja. Li nista' ngħid huwa li f'dan l-aħħar ġimgħat mingħand il-ħbib tagħna Libjani ssibna ħafna għajnuna l-istess sabu għajnuna minn naħa tagħna se nkomplu ngħinuhom f'dak kollu li nistgħu hemm spirtu ta' kooperazzjoni sħiħ li ma kienet żjara simbolika, kienet żjara simbolika imma li se tissarraf ħafna u ħafna ħidma bejn il-Libja biex niżguraw ukoll li Malta tieħu trattament xieraq li jixirqilha l-istess lill-Libja u lill-messaġġ li qed joħroġ mingħand it-tmexxija Libjana jasal fejn għandu jasal fl-istituzzjonijiet Ewropej. Aħna konna u se nkunu l-katalisti ta' din il-bidla. Prim Ministru, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, il-ħin kien verament ta' pjaċir għalija li nagħmellek din intervista. Intom illi kontu magħna, grazzi ħafna u nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.